kien is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borċoliveri nifsu li laqa lill-ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista fejn arafhom li l-partit ma kienx f'qagħda li jista' jagħtihom il-paga u għedhom li se jsir sforz biex jitħallsu fix-xhur li ġejjin. Jidher li l-qagħda kompli t-teħżien tant li bosta impjegati bdew ifittxu impjieg barra mill-partit. Fost dawk li kien konxju mill-qagħda finanzjarja mwera tal-Partit Nazzjonalista u li jista' qed idabbar rasu, hemm il-kontrollur finanzjarju tal-Kumpanija tal-Partit Nazzjonalista Antoine Borch, li fl-aħħar elezzjoni kien ukoll kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Borch fil-fatt irriżenja mill-kariga ta' kontrollur finanzjarju tal-Kumpaniji tal-Partit Nazzjonalista għax skontu jixtieq ikompli l-professjoni tiegħu x'imkien ieħor. F'kumment li tali l-Istazzjon 1, Borch qal li tefa' r-riżenja tiegħu bafsa ta' qalb u xorta se jieqpa' attiv fil-Partit Nazzjonalista għaliex se jikkontesta l-kariga fil-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit. Sa dan it-tant impjegati tal-Kumpaniji tal-Partit Nazzjonalista qed jistaqsu min se jerfa' r-responsabilità ta' tmexxija finanzjarja diżastruża fil-Partit Nazzjonalista li waslithom biex ikollhom joqogħdu bla paga għal tul ta' żmien.